tfal? Bit-tnejn. Kif tliftuhom? Għal- Titkellmu dwarhom? Wieħed 24 u t-tifla 31. U t-tifel Bid-droga u Tifla droga darba darba jħassra. ma fil-axxalija għalli basa jantalla. Ma flax għajju. Għandek raġun, għandek raġun. U hawnhekk kif tħossu? Għaw mux ħazin. Għandkom bib u kumpanija l-menu xejn. Kumpanija ta' bil-fors. Tkun ma' n-nis Mhux hekk. ta' bil-fors. Mbatt ma' min t-ngurwa. Eħe. Ma' min kunna xi waħda. nġulu ġiġi xfan. Għandek raġun. Għara, kultat ma' d-nit. Tiftif il-fiduċa falla. Għax l-ewwel kunna għaddejn sew, kunna mmur l-istadu. Tidder t-mmur l-istadu. 10 snin da tfal għall-ewel. Għamna 10 snin bat-tfal. Mbagħad ġiet tifel l-ewwel. Insomma, ħadda pjaċir. Mbagħad toqgħod biex xaddejna. Jgħidu. Rajna ħafna. Kont ummu nimxin. It-talwiet. Kont tamri s-saq nimxin. U da binnu. Tam ġej dawn. Ma tan kem barit minn xur xogħol, tan istruk. Kont mhux ħażin. Kont mhux ħażin għall-ewwel. Kont immur knisa tqarnu konna dik u dik kienet kollha xtaf. Konna mmur fid-dipartimenti. Tistaqsuna da. Dik qed titkellem tajjim qed titkellem. Najdu maħaqniex da sekka. Mhux għalhekk qed ngħidlek. Kinna neċu sew. Darba għatmuli, għana xta minni jelek, biex għammittinnek. Tlaqna, talaqna. Għalla talaqna. Battot. Tħossu hekk ħabbat telefon ta' tfal. ħafna ħafna. Għax l-affarijiet l-oħra jgħaddu. Kien baqli 10 xhur xogħol tal-istruk. Kont mhux ħażin għall-ewwel. Kont diġà tlift it-tfal imma. Le, it-tifel tibtu. Kont kien Grek. Wasan id-dar. L-ewwel sena, għamil sena t-tifel. Ma soħan tajma kien jgħamil. Xi ħossib Bix-xogħol, tkellmi. 12 sena xogħol kull jum. X'kien jagħmel? Tal-medistu. Mal-Ministru. Ma tal-medistu. Jgħamil fireplaces. U kien ħareġ ma' sħabu, tafu ċirkostanzi. Tijoħ, misħabu. Mid-sitt tal-ħatta fil-fiet, postu xogħol ma joħroġ. Għamma jgħidek l-ħat mux ħankun xogħol. Taf kien ikun noħbib. U il-magistrata d-dimna joqodda ma' għalli seta kienu tal-ħatti għodda ma kalaxxalija. Meta ħallitkom it-tifla? It-tifel Tifla 4 snin. 4 snin u Ma nofs. kalxi. 31. Kienet bil-mana. Kienet kalla postajta kienet għamlet għal-rawla kolla d-ditfela. Għall-ewla vin saddit kollha. Kienet s-sibram fej ħajmorru joqodu d-sturisti kalla bħajbat l-paga sa kien nifet id-dar. Kienet mizzewġa diġà. Basnin Kienet il-4 snin mizzewġa. Ma kellix, ha? Tfal m'għandix. għax kienet għada taħdem. dak iż-żmien mhux ħatabbat toħroġ. Sena għamlet istar. Għamlet sena. Baqalula biex, jew. X'kienet għadda żgħira ma setgħux joperaw. Jina fuqat ma għannu xejn. U bħalahom xi tħoss. Minhom biex insemmi. Il-bambini kum miegħek, u miegħek ukoll. Irridu maġġi miegħu jiena jgħidu li kull darba li
nabdaw Imma l-affarijiet. titqgħod taħseb li ġara insieħ. Insa, anzi mhux ħażissa. Ma toqgħod tewdeb. U le, dak li taraw kon mis-sema. Toqgħod tewdeb. Tal-ġew tingħaqdu taqtax qalbek. U jiena Nsemmi, ma nsemmi. Għandek raġun. Il-tifel kien bila jaħdem, ngħidlek. U t-tifla l-istess. Le. Għattalek baqja bansira il-panka d-dar li mallem. Un-bat. Anka funerari taħassila. Għara kim kienet tal-rispet. Anka bil-bikrik bejn. Id-dawn jinnaqslu ħafna. Jisimgħu mill-ġenituri bejn. Għax il-ħbib qatt ma ħajxu aħjar minn. il-ħbieb Sammu l-nisbi ċemman